Kif fix-xhur sajfin il-bankijiet tal-iskola jkunu vojta, bħalissa għaddej xogħol kbir ta' manutenzjoni, tisbieħ u modernizzar fl-iskejjel kollha li jiffurmaw il-kolleġġi skolastiċi madwar il-pajjiż biex la jidħlu lura f'Settembru l-istudenti jsibu ambjent ferm aħjar. Din il-ħidma mill-Ministeru għall-Edukazzjoni qed issir minn barra l-ħidma fuq l-infrastruttura u l-bini ta' skejjel ġodda u l-modernizzar u tkabbir. Dan l-investiment jammonta għal madwar €1,000,000. Fi żjara li għamel il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima għalli x-xogħol isir bbażi tal-bżonn u jvarja minn tikħil, tibjid, twaħħil tal-madum, tibdil tas-suffitti, tisbieħ ta' klassijiet, tibdil ta' membranes u aperturi u installazzjonijiet ta' faċilitajiet sanitarji ġodda fost l-oħrajn. Għalli minkejja li x-xogħol isir is-sena kollha, ix-xhur tas-sajf jagħtu lok biex dan ix-xogħol jintensifika. Dan isir propju fix-xhur tas-sajf sabiex nassiguraw li meta l-istudenti jerġgħu lura għas-sena akademika tagħhom isibu ambjent illi jkun jilqagħhom, ambjent illi jkun dinjetus. Fost iskejjel li qed jaraw investiment massiġ fl-infrastruttura hemm il-kumpless edukattiv tar-Rabat Għawdex, l-Iskola tar-Rabat f'Malta, l-Iskola tal-Imsida, dik ta' Ħalaxa, kif ukoll faċilitajiet sportivi ġodda u sala fl-Iskola ta' Santa Luċija.